F'rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF ħareġ li din is-sena u anke is-sena d-dieħla Malta se jkollha t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha imsieħba fl-Unjoni Ewropea. Dan ir-rapport dwar l-ekonomija dinjija sar mill-Fond Monetarju Internazzjonali fil-perjodu wara t-3 snin ta' pandemija u l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna. Ir-rapport internazzjonali jikkonferma l-ekonomija b'saħħitha ta' pajjiżna bl-IMF ibassar li din is-sena l-ekonomija Maltija se tikber bi 3.5% u l-istess se tagħmel is-sena d-dieħla. Dan it-tkabbir ekonomiku huwa ferm akbar minn dak tal-medja taż-żona tal-Ewro li din hija ta' 0.6% waqt li s-sena d-dieħla il-medja tkabbir ekonomiku fiż-żona tal-Ewro se jkun ta' 1.4%. Skont dan ir-rapport pajjiżna se jkollu t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea wara l-Irlanda. Meta tqabbel ir-rata pajjiżna mar-rata tkabbir ekonomiku ta' pajjiżi akbar minn Malta, it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna fis-sentejn li ġejjin se jkun aktar b'saħħtu. Dan hekk kif din is-sena il-Ġermanja mhux se jkollha l-ebda tkabbir ekonomiku waqt li Franza se jkollha tkabbir minimu ta' 0.7%. Dan fil-waqt li s-sena d-dieħla ir-rata tkabbir ekonomiku ta' dawn iż-żewġ pajjiżi se jkun inqassu minn dik ta' Malta. Il-Ġermanja se jkollha tkabbir ekonomiku ta' 1.1% waqt li Franza se jkollha tkabbir ekonomiku ta' 1.3%. Dan l-istess rapport mill-IMF juri li s-sena li għaddiet pajjiżna kellu tkabbir ekonomiku ta' 6.9%. Dan jagħmel lil pajjiżna il-pajjiż bit-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku wara l-Irlanda. Hawnhekk pajjiżna qabeż ukoll il-medja tal-pajjiżi fiż-żona tal-Ewro bi kważi in-nofs ta' tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. Minn dan ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali ħareġ ukoll li pajjiżna fis-sentejn li ġejjin se jkollu l-inqas rata ta' qatt minn fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif fis-sentejn li ġejjin pajjiżna se jkollu rata ta' qatt ta' 3.1% u 3.2% rispettivament. Ir-rata tal-medja ta' qatt fil-pajjiżi fiż-żona tal-Ewro huwa ferm iżjed mir-rata ta' qatt ta' pajjiżna. Dan hekk kif id-differenza hija ta' kważi 4%. Skont dan ir-rapport fis-sentejn li ġejjin pajjiżna se jkollu rata ta' qatt inqas mill-Ġermanja u l-Olanda li se jkollhom it-tieni u t-tielet l-inqas rata ta' qatt rispettivament. Dawn ir-riżultati pożittivi għall-ekonomija Maltija ġew waqt sfidi internazzjonali bla preċedent bil-gwerra fl-Ukrajna, il-kriżi tal-enerġija u l-inflazzjoni. F'dan il-perjodu il-Gvern Malti issussidja il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel biex dawn baqgħu stabbli għal familji u negozji Maltin u Għawċin. Dan fil-waqt li aktar ħaddiema qegħdin jaħdmu waqt li l-qatt jinsab fl-inqas livelli fl-istorja. Dan ir-rapport mill-Fond Monetarju Internazzjonali jingħaqad ma' aktar rapporti pożittivi dwar l-ekonomija Maltija wara dak ta' Fitch Ratings li konfermat mill-ġdid il-klassifikazzjoni ta' pajjiżna bħala A+ bi prospetti stabbli.